Misteri tal-Glorja, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha u għejn il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa Sultana tas-sema u l-ard. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana Omm tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turfnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna tawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistgħu inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kibbirk inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom jistruħuma fil-paċi Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Missier Eternalla ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja ħenna lina, Spiritu Santu Alla ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed ħenna lina, Imqadsa Marija itlob għalina, Imqadsa Omm Alla itlob għalina, Imqadsa xebba ta' xbejbiet itlob għalina, Omm ta' Kristu itlob għalina, Omm il-Knisja itlob għalina, Omm tal-Grazzja talla itlob għalina, Omm li żjed safja itlob għalina, Omm li żjed nadifa itlob għalina, Omm u xebba itlob għalina, Omm bla teba itlob għalina, Omm li tistħuq l-imħabba itlob għalina, Omm tal-għaġeb itlob għalina, Omm tal-parir it-tajjeb itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna itlob għalina, Omm ta' min salvana itlob għalina, xebba kollok għaqal itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima itlob għalina, xebba li tistħuq
kull foħrija itlob għalina, xebba kollok seta itlob għalina, xebba kollok ħnina itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla itlob għalina, mera tal-qdussija itlob għalina, tron tal-erf itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu itlob għalina, amara ta' kull grazzja itlob għalina, amara ta' kull tiba itlob għalina, warda mistika itlob għalina, torri ta' David itlob għalina, torri tal-Lavorju itlob għalina, dar tad-deb itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida itlob għalina, bib tas-sema itlob għalina, kewba ta' filgħodu itlob għalina, saħħa tal-morda itlob għalina, ken tal-midinbin itlob għalina, faraġ tal-imniktin itlob għalina, għajnuna tal-insara itlob għalina, sultana tal-anġli itlob għalina, sultana tal-patriarki itlob għalina, sultana tal-profeti itlob għalina, sultana tal-apostli itlob għalina, sultana tal-martri itlob għalina, sultana tal-konfessuri itlob għalina, sultana tal-verġni itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha itlob għalina, sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba itlob għalina, sultana mtella s-sema itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes itlob għalina, sultana tal-familja itlob għalina, sultana tal-paċi itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja il-mewt u l-qawmin tiegħu għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna li naħsbu fil-misteri tar-Rużarju Mqaddes tal-Verġini Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqalgħu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.